F'dan l-episodju nintefgħu lura fil-klassi tal-iskola. U jekk jaqbadna l-ġuħ, insertajna mhux wisq il-bogħod minn x'qed jinħema fil-kċina. Dan għax illum irħejniela mill-ġdid lejn l-ITS, din id-darba ta' Għawdex biex niltaqgħu ma' Jessica Mizzi u ngħidu kelmtejn dwar l-irwol tagħha bħala lettriċi. L-irwol tiegħi f'dan l-ITS huwa lettriċi, qed nagħllem Food and Beverage Operations Service. Hemmhekk qed nagħllem fuq is-servizz kif immorru man-nies, nilqgħu in-nies, dwar l-ikel ukoll, x'imur mal-ikel, allergy, dietaries. L-isfond akademiku tiegħi beda mill-ITS. Bdejt minn foundation course, complaint certificate, level, diploma, HND u degree fuq Food and Beverage Operations Service Management. Wara għamilt il-Masters fuq Pedagogija. Issa qed inkompli fuq MBA in Leadership u qed nagħmel ukoll WSET Advanced fuq l-Inbit. Mela xi kwalitajiet li ġibduni f'dan is-settur tal-ospitalità huma l-varjetà tal-ikel, xorb u servizz li jeżisti madwar id-dinja. Kull pajjiż għandu kultura differenti bil-mod ta' kif jippreżentah u joffruh. U dak jilqtuni dawn l-affarijiet biex jiena nikber iktar fil-mentalità tiegħi u biex noffri iktar servizzi modern. L-ITS hija importanti ħafna, li għenitni ħafna billi meta bdejt fl-iskola qed niżviluppa lil nnifsi iktar fl-ospitalità bħal kif niddilja mal-klijenti, kif għandi naħdem bħala team. Għenitni ħafna fuq nagħmel riċerka fuq iktar fuq dettal fuq l-ikel, fuq xorb u iktar communication skills. Tidħol mal-ITS hija importanti ħafna għax ħajgwidawk iktar biex tieħu iktar pass u ma taġġilx ħalli inti tikber bil-mod u bl-istil tiegħek għax kulħadd fl-aħħar mill-aħħar għandu il-karattru tiegħu u l-identità tiegħu. U kol toġobni ħafna għaliex ituk ċertu xogħol li inti tista' tmur pereżempju tmur ġo hotels jew f'restorant biex tara b'għajnejk xi qed isir fl-industrija wkoll. L-ġurnata tipika tiegħi li hija li nqum meta nkun Malta naqbad il-vapur għax jiena minn Għawdex. Nibda l-prattika mill-10 u jisu sa 3. Imbagħad meta nkun Għawdex fl-ITS Campus nibda nagħmel teorija u nkomplu għal prattika fir-restorant. Il-prattika tinvolvi li jinservu klijenti bil-reservations, jiġifieri naħdulhom l-ordni, nagħmlu l-briefing qabel ħalli l-istudent ikun jaf x'ħankunu qed inservu lil dakinhar. Kull ġimgħa jkollna menju differenti ħalli l-istudent għandu iktar knowledge u varjetà biex ikun iktar open-minded x'inhu jiġri fl-industrija. Nagħmlu il-cutlery change, nitkellmu mal-kċina wkoll ħalli naraw forsi hemm xi bidliet jew forsi xi hops frisk, ġobon. Ħiliet importanti huma li jkollok empatija kbira, tifhem il-dak li jkun, paċenzja, okay? U tkun pożittiv li ġurnata spiċċat u ġurnata qed terġa' tibda fl-aħħar mill-aħħar. U importanti wkoll ħafna li taħdem bħala tim għax fl-aħħar mill-aħħar u wieħed mhux biżżejjed imma tim jagħmel differenza kbira, jkun iktar b'saħħtu. Il-passjoni ta' Jessica għall-ospitalità nibtet ta' 16-il sena, meta bdiet taħdem f'restorant waqt li stess kienet studenta tal-ITS. Hija spjegatilna x'inhuma l-aspetti tax-xogħol tagħha li jagħtuha sodisfazzjon u dak li jimmotiva biex tibqa' tipprogressa f'dan is-settur. Meta kont għadin nistudja l-ITS, kont naħdem f'restorant li hemmhekk konna nagħmlu Geridon service u flambe. Konna nqattaw il-laħam quddiem il-klijenti, konna insajru quddiem il-klijenti. U dik il-ħaġa għamletni passjonista ħafna għaliex jiena
kont kapaċi kemm nista' noħloq xi ħaġa quddiem il-klient u kif ukoll qed nagħmel servizz fl-istess ħin. Il-kċina u s-servizz huma importanti li jaħdmu jitfit u bekk tkun xi ħaġa holistika esperjenza għall-klient. U missieri kien jaħdem fil-industrija wkoll qabel kien jgħidilna xi esperjenzi kif kienu jagħmlu. Dan ir-restorant kien li kont qed naħdem fih jiena kien simili ħafna ta' kif kien jaħdem missieri u jisni inġbit lejh u kelli n-esperjenza ħajjina stess. Li jimmotivani li nibqa' nistinka f'dan ix-xogħol huma l-esperjenzi li jiena nkun nista' nagħmel barra minn xtutna, li nkun nista' nagħmel riċerka jiena stess biex nkun nista' nimplementaha fir-restorant tal-iskola, li nara videos fuq social media u x'inhu jiġri madwari, nitkellem ma' nies bħali li qed jaħdmu fl-industrija x'inhu ma jagħmlu, forsi ppruvaw xi ħaġa ġdida u qed jaqsmuha miegħi. U bekk jiena inħossni dejjem irrid nitgħallem u entużjasta biex inkun nista' iktar nkun kontenta matul il-ġurnata u fli qed nagħmel fl-aħħar mill-aħħar. Xi sfidi li naffeċċja illi student xin jibda ikun għadu neutrali, għadu m'għandux dik l-esperjenza u kif aħna ħanalmuh. Hija ta' kull sena hija dejjem tirrepeti ruħha, jiġifieri jiena irid inqallu dak l-interess u nimmotivah biex huwa jkun jista' jimxi l qudiem ħalli sal-aħħar tas-sena ikun sodisfatt u anke jiena. Xi role models dan is-settur li jinspirawni ħafna huwa li mgħallem tiegħi li kont naħdem fl-ewwel xogħol ġewwa restaurant. Kien bniedem illi ħajjejnek tikber, jiġifieri kien jgħallmek kif għandek tmur man-nies, kif għandek issajjar quddiem in-nies, kif għandek tagħmel l-upselling fl-aħħar mill-aħħar, kif għandek taħdem bħala team. Kien bniedem determinat u dixxiplinat u jiena għalija persuna bħal dik fetħet li moħħi biex inkun iktar ta' karattru sod. Id-dinja tal-ospitalità għenet lil Jessica tiżviluppa kemm personalment kif ukoll professjonalment. Iżda wkoll fetħitilha l-bibien biex twettaq esperjenzi lil minn Malta. Komplejna d-diskussjoni tagħna ma' Jessica fejn qasmet magħna wħud minn dawn l-esperjenzi u l-impatt li ħallew fuqha. Jiena permezz tal-ITS waqt li kont nagħmel diploma kelli l-opportunità li nagħmel sena barra ġewwa l-Ingilterra f'2 Star Michelin. Jiena bdejt mir-rwol ta' komi, komplejt chef de rank u imbagħad għamlu l-opportunità biex nkun med d'hotel. Ġewwa l-Ingilterra kelli l-opportunità li nistudja ħafna fuq ġobon, te u imbit. Ma kienx faċli għaliex peress li kienet l-ewwel esperjenza tiegħi kont għadni neutrali li naħdem f'post daqshekk iddixxiplinat. Imma irnexxieli għaliex irnexxieli nitgħallem għax ridt u llum il-ġurnata qiegħda nesprimija ġewwa Malta fl-aħħar mill-aħħar. Jiena imbagħad ddeċidejt li nerġa' lura Malta biex inkompli l-istudji tiegħi, komplejt l-HND, għamilt id-degree ukoll. U fid-degree tagħna l-opportunità wkoll biex nagħmel xi żmien Finlandja biex inkun nista' nikber iktar. Dak iż-żmien jiena fi żmien Finlandja kont għamilt set ta' modules ġew fi skola. Kelli l-opportunità nagħmel esperjenza fi kċina wkoll bħala chef għax jiena xtaqt illi nidħol fuq iż-żarbun tax-xef ħalli nkun nafuha mill-lenti tiegħu kif jgħid jaħdem u bekk inkun nista' nagħqad l-esperjenza tiegħi mal-kċina. Wara Finlandja komplejt fl-industrija ġewwa
Għawdex, kont inmexxi post ukoll. Wara tħalt lettriċi ġewwa l-ITS u komplejt ukoll xi ħaġa part-time ħalli nżomm ruħi iktar updated għall-ġurnata. Fis-sajf xtaqt li nagħmel esperjenzi barra minn Malta. Waħda minnhom kienet fi Franza. Kien esperjenza ħafna sabiħa. Jiena hemmhekk kont nagħmel ħafna affarijiet differenti bħal fermentations, bitters. Kelli l-opportunità nagħmel tastings ma' sommeliers importanti. Induq ħafna ikel għax hemmhekk fi Franza kull ġimgħa il-menju kien jinbidel. Kien 3-star Michelin restaurant, kien wieħed mill-aqwa restaurants fid-dinja. U xi ħaġa simili għamilta s-sajf li għadda ġewwa l-Italja. Kien differenti ħafna bħala stil. Kien iktar il-platti kienu fuq history tal-persuna li kienet tmexxi. Din il-linja mhijiex faċli, però l-opportunità ittik sodisfazzjon kbir. Il-pariri li ħanati għan-nisa huwa li il-ħajja hija sabiħa, il-dinja tal-ospitalità hija vasta ħafna, ħafna x'tagħmel, tkun determinat fl-aħħar mill-aħħar għax bekk inti ħatakkwista dak li tixtieq u tkun optimista. U l-opportunijiet ta' barra mixtudna huma dawk li jaqduna fl-imkien b'mod kompetittiv mal-bqija tad-dinja. U bħalma Jessica tgħallem lill-istudenti tagħha, nisperaw li stajna nagħlmukom ftit aktar dwar il-bosta elementi li jsawru din il-professjoni. L-esperjenza tal-lum tispiċċa hawnhekk, iżda aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla, mhux fil-klassi, fil-kċina jew band oħra. Inħallu f'idejkom biex taqtaw. Għad-dieħla. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.